Il-Prim Ministru tar-Renju Unit Theresa May kitbet lill-Unjoni Ewropea biex titlob estensjoni oħra għal Brexit bil-ħsieb li din twassal sa 30 ta' Ġunju. Dan meta r-Renju Unit qed iħejji biex joħroġ mill-Unjoni fit-12 ta' April u meta d-deputati fil-House of Commons ta' Londra għadhom ma pprovawx ftehim mal-Brexit. Theresa May proponiet biex f'każ li d-deputati Britanniċi approvaw ftehim fil-ħin, ir-Renju Unit ikun jista' joħroġ mill-Unjoni qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li se jsiru fit-23 ta' Mejju. May qalet li r-Renju Unit jista' jkollu jħejji biex jippreżenta kandidati għal dawn l-elezzjonijiet f'każ li ma jintlaħaq l-ebda ftehim fil-Parlament. Id-deċiżjoni dwar jekk tingħatax estensjoni għal proċess ta' artiklu 50 għandha tittieħed biss mill-Unjoni Ewropea. Dan wara li d-deputati f'Londra ċaħdu diversi drabi li ftehim mal-Brexit li ntlaħaq xhur ilu bejn Theresa May u l-mexxejja tal-Unjoni. Skont l-aħħar indikazzjonijiet il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk jista' jipproponi estensjoni flessibbli ta' 12-il xahar għall-Brexit. Madankollu kwalunkwe proposta teħtieġ il-qbil unanimu tal-mexxejja tal-Unjoni Ewropea la darba huma jiltaqgħu fl-10 ta' April nhar l-erba' li ġej. Sa dan it-tant il-Prim Ministru May kitbet lil Tusk biex titlob l-estensjoni qabel issir din il-laqgħa. Kienet diġà talbet estensjoni għal Brexit sa l-aħħar ta' Ġunju waqt l-aħħar summit tal-Unjoni li kien sar qabel 29 ta' Marzu fejn kienet offruta dewmien sa 12 ta' April. Fl-ittra tagħha Theresa May qalet li l-istaġnar ta' Brexit ma jistax jitħalla jkompli peress li tikkaġuna inċertezza minn barra li tellef mill-fiduċja tal-Britanniċi fil-politika. Minħa tiegħu Segretarju tar-Renju Unit tal-Affarijiet Barranin Jeremy Hunt qal li għatem l-ambizzjoni li r-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni fi kwistjoni ta' ftit xhur, iżda ammetta li f'każ li l-Parlament ma jasalx għal soluzzjoni, ir-Renju Unit jista' jkollu ftit li xejn għażla li jaċċetta dewmien għal Brexit.